Il-linja tal-ajru ta' Turkija Turkish Airlines mistennija żomm l-iskeda tagħha ta' żewġ titjiriet kuljum minn u lejn Istanbul. Ikkonfermaw dan kelliema tal-kumpanija fi żjara l-ġurnalisti Maltin illi saret fil-kwartieri ta' Turkish Airlines f'Istanbul. B'total ta' 14 titjira fil-ġimgħa, il-management ta' Turkish Airlines qal illi ġiet innutata żieda ta' passiġġieri li jużaw Istanbul, l-ikbar belt fit-Turkija, bħala il-bażi biex jivvjaġġaw madwar id-dinja. Is-sena li għaddiet Turkish Airlines għabbiet miljuni ta' passiġġieri fuq mijiet ta' ajruplani illi vjaġġaw lejn aktar minn 300 destinazzjoni mifruxa f'aktar minn 120 pajjiż. Il-kelliema ta' Turkish Airlines spjegaw mal-ġurnalisti Maltin illi meta f'Istanbul jiftaħ l-ajruport il-ġdid għalkemm se jkun iktar il-bogħod minn dak eżistenti, xorta hu mistenni li jonqos il-ħin tat-titjiriet minn Malta lejn Istanbul u dan minħabba numru ta' elementi bħal pereżempju inqas stennija fl-ajru. Fil-fatt, l-ajruport il-ġdid ta' Istanbul la darba jitlesta mistenni jkun l-akbar ajruport fid-dinja b'total ta' 76 miljun metru kwadru, b'6 runways u b'kapaċità li jilqa' mal-200 miljun passiġġier fis-sena. L-ajruport il-ġdid ta' Istanbul li l-ewwel nofs mistenni jibda jopera f'Ottubru li ġej se jkun qed jara wkoll il-bini ta' business lounge ikbar għal passiġġieri li jivvjaġġaw ma' Turkish Airlines biljett business. Anke preżentament, passiġġieri li jivvjaġġaw biljett business mal-linja tal-ajru Turkish Airlines ikunu jistgħu jibbenefikaw minn numru kbir ta' servizzi riservati esklusivament għalihom, fosthom l-użu tal-business lounge b'servizzi varji offruti b'xejn, fosthom ikel u xorb. Meta kienu qed jiddawru fiċ-ċentru tat-taħriġ ta' Turkish Airlines, il-ġurnalisti Maltin ittieħdu fil-post fejn isir taħriġ għal piloti u l-membri tal-ekwipaġġ illi jiġu ngaġġati ma' din il-linja tal-ajru, fosthom permezz ta' simulators illi jimitaw it-tluħ u l-inżul tal-ajruplani. Iċ-ċentru ta' taħriġ ta' Turkish Airlines huwa saħansitra attrezzat b'ajruplani ta' vera li jintużaw speċifikament għat-taħriġ u kif ukoll pools kbar għal taħriġ marbut ma' inżul ta' emerġenza fil-baħar.